Lejla, nħeġġiġkom biex intom tisimgħu bir-reqqa kelma li nemmen li ħatkun ta' barka u ta' inkoraġġiment għalikom. Aqbad il-Bibja fidejk u għajt warajja. Missi qadis kellimni mill-kelma tiegħek. Grazzi tal-imħabba kbira u tremenda tiegħek lejja. Abba missier, jina lesni għal-kelma tiegħek u għattu għatt iktar ma nkun l-istess iktar. Spiritu Santu illuminani, għallimni u trasformani. Qabel minni dak li trid fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Illum hija il-11 il-lezzjoni fuq spiritu, ruħ u ġisem għal dawk li intom għadkom ma smajtu qatt l-ebda waħda minn daw il-lezzjonijiet, please morru ismaw il-lezzjonijiet fuq il-YouTube. Minnhom ukoll fuq il-Facebook page. By the way, għanna Facebook page oħra antika ma nistax naċċessa, ma tista' tara l-video xorta waħda. Jisima River of Love Christian Fellowship Malta EU. Il-ġdida issa li xorta ma nistax naċċessa jiena il-Facebook tiegħi mhux għalu ukoll, imma almenu għandi admins oħrajn. Jisima River of Love Christian Fellowship Malta and International. Okay? Mela, morru malajr, nħeġġiġkom biex taraw il-Bibja tagħkom. Nħeġġiġkom taraw daw l-iskritturi fil-Bibja tagħkom. L-ewwel Tessalonikin, kapitlu 5, vers 24. Dan huwa wieħed mill-aktar talim li jiena nemmen huwa utli, importanti, vers 23, sorry, biex inti tifhem l-iskrittura. Bħal mettilkom issa għall-10 lezzjonijiet ta' qabel dawn li aħna kreaturi 3 in 1. Inti spiritu. Għandek jew tippossjedi ruħ. Dawk it-tnejn huma eterni. Sa ċertu punt huma ħaġa waħda, imma tista' tifridhom. Allura mhumiex l-istess waħda. U għandek u tgħix ġo ġisem. Kulħadd jgħidha jiena spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Jiena u inti 3 in 1. U din ifhimha aktar għax aħna maħluqa fuq ġbija Alla li huwa 3 in 1. Jew kellha triune God. Triune God. Issa, triune God huma kollha Allat, imma aħna, sorry, mhux Allat kollha, sorry, mhux tliet Allat. Alla wieħed fi 3 persuni. Mhux umani, tħawallax il-kelma ba' persuna u umana. L-anġli għandhom persuna, ma mhumiex umana. Alla huwa 3 persuni, ma mhux uman, issa Alla wieħed mit-Trinità sar uman, li ben sar uman, sar bniedem. Imma dejjem baqa' Alla u dik ovvjament nafuha. Illum it-tieni lezzjoni fuq ir-ruħ ħankompli nagħlem minn fejn bdejna l-ġimgħa l-oħra. Aħna spiritu meta titwiled minn ġdid, inti issir kreatura ġdida. Nħaġġiġkom biex tħaffu daqsxejn, ħanorikom skrittura biex impoġġina l-kol flimkien fuq l-istess stampa u l-istess paġna. Kemm minnkom ma smajtu l-ebda messaġġ fuq spiritu ruħu ġisem? Oli dek, jekk inti ma smajt l-ebda messaġġ minnhom daw. Oli dek, jekk ma smajt xejn minnhom. Mela, meta ma tiġux il-fellowship aħwa, ippruvaw isimgħu xorta l-lezzjoni. Isimgħu il-kelma. Ovvjament, mhijiex l-istess li jiena nsegwi fuq YouTube jew Facebook u niġi l-fellowship, mhijiex l-istess. Il-kelma, inti taf x'sar dak kollu li sar diġà qabel ma bdejna fuq YouTube u Facebook. Ġifieri inti dik ix-xirka, tifħir, adorazzjoni, talb, profesiji, fejn għandhom fejn dawk l-affarijiet ma tarawx fuq YouTube. Sewwa? Amen? Fuq il-YouTube u l-Facebook. Halleluja. Mela, vers 23, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5, vers 23. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżomkom sħaħ bla mit-tifsa fil-ruħ, fl-ispirtu, fil-ruħ
u fil-ġisem sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Illum ħanoħroġ punti ieħor minn dan il-messaġġ. Number 1, permettuli għax naf li nħossni qed nirrepeti ħafna ma bil-fors biex impoġġikom kollha fuq l-istess fa. Number 1, hawnhekk jidhru 3. Però xi ħaġa interessanti. Hija l-aħħar frażi. Sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Kemm minnkom temnu li ġej Sidna Ġesu Kristu? U x'inhi r-rieda tal-Alla? Li fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem qabel ma jiġi mela mhux meta mmorru l-ġenna. Il-Allu kif biddilna d-dottrina kollha sa? Sena ftit minix nifhem. Mela Alla fil-fidwa għalhekk inti l-mulejjek fil-ktib tal-Lut li aħna rċivejna salvazzjoni kbira. U għalhekk bniedem li reġgħet tal-Ġesu Kristu li jkun ħaqqu għall-infern. Mela qabel ma jiġi Ġesu u Ġesu meta jiġi ġej l-ewwel darba t-tieni darba. Jiġifieri meta reġa' ġej bħala issa Ġesu kbir, mhux Ġesu baby. Ġesu re, Ġesu ljun, l-ewwel ġie ħaruf, issa ġej ljun. Meta jiġi Ġesu ljun, meta jkun wasal qrib, u jekk aħna dik il-Knisja li wasal qrib, qed jipprepara l-Knisja biex tkun bla mittifsa, mhux wans li naslu l-ġenna ta' nkunu bla mittifsa. Minn hawn nkunu mingħajr niftifsa, fl-ispirtu fir-ruħu fil-ġisem. Now that is going to make you scratch your head. Mela, morru, mela niftakru għadi, sa ma jiġi Ġesu, il-pjan tal-Alla huwa li jiena u inti nkunu mqazza, ikkonsagrati, imwarba totali, fl-ispirtu, jekk inti mwieled miġdid dik hija diġà done deal, fir-ruħ li huwa kontinwament qed iseħħ, u fil-ġisem li għalkemm Ġesu meta jiġi wkoll ħajibdilna ġisimna f'ħakkatajn, imma li ġisimna wkoll ikun ikkonsagrat. Issa jekk inti din tifhimha, għalhekk inti nies li ġieli jgħidu li tħossokx kondannat jekk dan int. Imma almenu itgħallem iftaħ qalbek u tgħallem u rċievi. Jekk inti tpejjeb, inti stess qed tmarrat il-ġisem. Issa, tmur l-infern jekk tpejjeb? Ma naħsibx, mhix ħanilek 100% le. L-Allu tajli jekk impejjeb mur l-infern, mhix ħanilek li ħadd mur l-infern. Imma bli tispiċċa tmur il-ġenna qabel. Sewwa? Tmur qabel ma suppost kien mur. Qabli tgħaddi lil xi oħrajn madwarek viċin mill-infern. U apparti tispiċċa tmur il-ġenna tinxtam daqs li kieku għaddejt mill-infern. Amen. Imma li qed ngħidilkom hija jien, hija di. Ftakru, Ġesu ma mhix biss għall-ispirtu tiegħi ta'. Naf li ħafna hekk jipritkaw. U vera, dak huwa l-iktar importanti, bla dubju. Imma Ġesu fuq is-salib sar dnub u sar saħta. Ħal-mart kollu fuq. Inħobb ngħid din il-frażi għax fiha ħafna rivelazzjoni. Ġesu fl-ewwel Korintin kapitlu 15 vers 44 sa 46 jissejjaħ l-aħħar Adam. Dak li tlifna f'Adam, Ġesu jġibu lura. Tifhem? Issa hemm ta' dottrina fuq dik. Il-parti tal-ispirtu tiġabdet issa. Il-parti tal-ruħ qed isseħħ, il-parti tal-ġisem tissib il-milja totali once li jiġi Ġesu. Imma once li kun ġi wasal, li jenna qed jippreparanna biex anke f'dan il-ġisem għalkemm dal-ġisem ħajġi mebdul, irid jiġi imqaddes u ma jkollux ma jkunx mittiefes.
Tifhem? Xi darba rridu nagħmlu lezzjoni di li naf li tistreċċjalna naqra moħħna. Imma hawnhekk l-umiltà, nisimgħuni, l-umiltà tiegħi fejn tidħol. Li ma jfissirx għax jiena ma narax xi ħaġa bħalissa ngħid le. Ftakar l-istandard tiegħek u tiegħi, jiena ħanejlek mhux kull ma nippretka ngħixu. Kemm minnkom intkom dak kollu li temnu tgħixu. Ma jfissirx għax ma tgħixux, ma jfissirx li mhux verità. Tgħix tipprova x'tagħmel takkwesta li iseħħ f'ħajtek. Qed tifhmu għax inti qed tikber. Imma taf li Alla għandu standard. Diġà tiseħħu jaħdem fik, għadek ma wasalx totali, imma ma tiqafx hemm lanqas ma tgħidx fid-dinja qiegħed le sena fdejja. Anka fid-dinja. Bħalma hu hekk aħna f'din id-dinja. Qed tifhmu? U l-iżbal ta' ċertu Kristjani diki, għax ma fimtix mela ma jistax tkun. Le sena ftit. Jiena u inti nikbru bir-revelazzjoni. Ġifieri hemm affarijiet li għalkemm qed narahom imma mhux qed nifhimhom. U jifhimhomlok biss l-Ispiritu Santu. Qed tifhmu? Halleluja. Jiena llum inni 26 sena fil-mulej. Sal-lum għadni qed nitgħallem. Sal-lum stess itgħallem oħra. Dali għadni kif ix-xeriet ma' komissa, illum mhux għax qatt ma rajta dan missa għamlet ting. Bonġu Malta. Kellhom jgħaddu 26 sena biex nara. U qabli nerġa' naqra għada u nerġa' nara ġa oħra. Fiskittura waħda ħsab wara f'Bibjażija. Qed tifhmu? Allura inti tiqafx tkompli tikber u timmatura. Amen? Mela, Lut kapitlu 4. Lut 4. Lut kapitlu 4. Grazzi Ġesu. Vers 14. Mela vers 12. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfed sa tifred minn xulxin tifridhom. Tifridhom ir-ruħ u l-ispirtu. Imma ara xi ħaġa sa li ma rajniex qabel, jew nkella ma ndirizzajniex qabel. Imma tifred ukoll il-ġogi l-modullum. Letteralment dak, mhux simbolikament, letteralment. Jiġifieri tifred mhux jiġifieri tifredhom ta' il-modullum law u l-ġogi law. Distingwihom. Jiġifieri inti taf, bħalma darba l-oħra tilkom, xi kultanti meta jew il-mara tagħmel il-brodu tat-tiġġiġa u naqbad it-tiġġiġa u l-għadma u temmen mixja innik illa l-modullun. Dik tifhem? Naf li l-modullun inkun nikol mhux l-għadma. Għax mbagħad l-għadma ħalli. Sewwa. Jiġifieri għalkemm hija parti mill-għadma imma niddistingwi x'irid inniekol u x'irid inħalli fil-platt. U tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Ma nisimgħuni sena ftit. Jekk aħna nemmnu għad l-iskrittura, il-kelma talla tgħinek tiddixxerni, tiddistingwi li mu l-ispirtu u li mija r-ruħ. Imma wkoll il-kelma talla tgħinni niddistingwi li mija l-parti karnali issa flesh qed nitkellem, mhux karnali għax jiena għadni ġixxi ta' baby, daw ukoll imma tfisser differenti. Mela ara kemm jiġri affarijiet bil-kelma talla. Il-kelma talla tinfed. Inti bħalissa taf li jiena tinfdek bħalissa. Propjament mhux jien, il-kelma li qed toħroġ minn fommi qed tinfdek. Tqattak, tarblek, tgħallmek, titrasformak. Għalhekk inti simgħuni. Ħafna drabi in-nies jiġu
jisimgħu kelma, jew jistgħu morru postijiet oħra fejn hemm id-dilka tal-Ispiritu Santu u l-kelma ħajja mxandra. Jisimgħu il-kelma, one, jiġu taħt konvinzjoni, taħt conviction. Jersqu lej il-mulej, u ħafna drabi wkoll jgħidu li pastor kellu jiġi ħtalaqli. Mela se naftit, il-kelma ħanuża l-kelma fejqan, imma qogħdu attenti għax teoloġikament fl-ispirtu tiegħek int ma tfiqx, tfiq biss fir-ruħ. Imma ħanejdu għall-kelma fejqan b'mod ġenerali. Mingħajr m'għandu ngħid int, illum int fiqt fi klatterjas. Fl-ispirtu tajt ħajtek il-Kristu. Fir-ruħ, pereżempju, kellek toqgħol kont imdejjaq kont depressa għaw waħda tħoss il-ferħ tal-mulej. Fir-ruħ? Illa mpassa ta' fl-kelli ġieħ ta' darju telaqli u fil-ġisem. Mela l-kelma Alla tfejqek. Fl-ispirtu, once again, għodu attenti. Ma nfiqux l-ispirtu. Imma just for the argument. Nfirdu fl-ispirtu. Fejqidek fil-ruħ, fl-omezzjonijiet tijak, fil-ħass tijak, u fejqidek anka f'ġismek. Mela l-istess kelma, għara kem tamel ġid, għalek kem importanti jina niftakar kon nisma il-raġel Alla li Alla li b'mod speċifiku għalli jridek tmur poġġiet taħt il-raġel qabel ma neħdu l-ġenna. Gradwajt sena wara ħadha mal-ġenna. Għal-bnidem Alla, mighty man of God, apostle, prophet, Kenneth Hagin. Dan nies kienu jfiqu fil-meetings tiegħu. Ħafna bid-drabi taf biex? Just by the preaching of the word. Letteralment. Għax il-kelma weħda, jekk jiena nopera f'dik ir-realm ta' fidi, ta' revelazzjoni, jiena jekk irrid, jiena fis-sens mhux jiena bħala Gordon inkluż int. Ir-revelazzjoni tal-kelma għalhekk inti mhux minn Ġesu jgħidlek kull ma tgħid iseħħ. Imma tittejda b'revelazzjoni. Tifhem, jiena mhux ewwel darba, b'eżempju, ngħid il xi ħadd ngħidlu iċċekkja issa stess, u ma mmitx idejk fuq, just I speak the word. That word touched his body physical and healed him. Ma ra xejju, imma ġismu rrisponda. U dan ir-raġel li narajtu jopera u poġġej taħt il-ministeru tiegħu u sallum il-ġurnata u sam Kristu jsejjaħ li ħanibqa' taħt il-ministeru tiegħu. Halleluja. Kien jgħid kif mhux kien jgħid, ma kien jgħid xejn li mhux fil-Bibja, kien jgħid li il-kelma mxandra weħeda tiġa midluka. Imma tittopera f'dik ir-revelazzjoni. Mhux bħal ċertu għallim li dal-għodu smajt ta' ċertu denominazzjoni li ma jemnux fil-qawwa Alla, meta semma lil ġaħat li fiq għajnejha fiqed mar jgħid li dak mix-xitan, għax anke x-xitan ifejjaq. Aħwa, moħħkom hawn. Ejdu li fejn x'imkien ix-xitan fejjaq fil-Bibja. Imkien. Il-Bibja ma tgħidlek li x-xitan ifejjaq. Il-Bibja tgħidlek jagħmel sinjali folozz, hemm differenti bejn fejqan u sinjali folozz. Imma n-nies għax huma gullible jibilgħuha. X-xitan ma jistax fejjaq. X-xitan ma fejjaqx. Sinjali folozz iva. Ma sinjali mhux fejqan, għalhekk Ġesu jgħidlek u fismi keċċuxxjaten u marru jxandu l-kelma Alla u Ġesu ħadem magħhom b'sinjali u eġubijiet. Sewwa? Amen? Imma il-kategori il-fejqan il-divine healing ma jaqax taħt il-kategorija ta' sinjali. Sinjali meta jkun hemm affarijiet li huma bħal fenomeni. Kif tgħidha bil-Malti? Fenomeni. Ġifieri unexplained, sinjal, Alla ta' sinjal. Imma fejqan hija xi ħaġa oħra, dik xi darba kif kollha ċans nitkellmu fuqha. Jiġifieri meta xi ħadd jgħidilkom anke x-xitan ifejjaq, jgħidlu wara s-sibrix fuq il-Bibja fejjaq. Kemm hawn min jgħidha dik bl-ammen? Xitan ma fejjaqx. Li jagħmel sinjali follows iva. Sewwa l-Bibja tgħidlek li l-Antikrist ħajsejjaħ anke il-profeta l-fals in-nar mis-sema. Ma dak mhux fejqan qalbi, dak huwa sinjal fals. Qed tifhmu differenza?
Għalhekk l-Iskrittura bħalma tgħid Pawlu lil Timotju ippretka l-kelma bir-reqqa. Bir-reqqa. U attent biex ma titfax xi statement u għax issib xi beċċun ma jkunx kapaċi jgħidlek rili fil-Bibja. Tifhmu? Xitan qatt ma fejjaq. U m'għandux is-seta jfejjaq. Ix-xitan li huwa dlam jista' jagħti ġejt? La, ma jistax. Id-dawl jista' jitfa' dlam? Id-dlam jista' jidher? Jitfa' dawl id-dlam? Tgħid li ma sena passer mal-mulej, il-Bibja ma tgħidx li hu jista' jidher anġlu tad-dawl. Anġlu tad-dawl mhux ġifieri kollox xiruxma tad-dawl minnu ta'. Ġifieri anġlu ġifieri li jidher jqarraq bik. Jqarraq bik, ġifieri inti taħsbu mod u jkun ieħor. Dak tfisser mhux għax jibda jiddi. Qed tifhmu? Alleluja, amen. U hija l-kelma li tikxef il-qerq tad-demonju. Halleluja. Anyway, halleluja. Mela, Lut kapitlu 4 rajna li il-kelma talla tmissek, tinfdek fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġesed. Morru par kizittura li min jaf kemm il-darba qrajni għadi u qatt ma tajni kas. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 1, Luqa 1, jekk xi darba inti għax kont ignorant, mhux għax kont blaħ, rajt xi opra talla u għedt dik tax-xitan indem il-lejla. Għax dik hija serja, li xi ħaġa tal-Ispirtu Santu titribwixxiha max-xitan. Tista' taqaf periklu kbir dik, tista' taqaf periklu kbir dik. Luqa kapitlu 1, vers 46. Issa hawnhekk għandna Marija Sidna Ġesu Kristu. Isma'wa fejn l-Ispirtu Santu Marija twildet minn ġdid. Sewwa ġie l-Ispirtu Santu fuqha, twildet minn ġdid, imtliet bl-Ispirtu Santu u wara x'qalet. Vers 46. Ruħi tfaħħar xiex? Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. U l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvator tiegħi. Mela anka Marija titkellem bl-Ispirtu Santu għamlet distinzjoni bejn l-Ispirtu u bejn ir-Ruħ. Alleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lil-mulej. Halleluja. Issa, ħammorru l-lum għar-Ruħ. Daw l-lezzjonijiet issa li qed nagħmlu bħalissa hija r-Ruħ. Morru fi ktib tas-Salmi 23. Fit-2 Korintin 5 vers 17 kull min jingħaqad ma' Kristu isir ħol in ġdid. F'liema area sir ġdid instantanjament fl-Ispirtu. Bravi. Efesin 4 vers 24 u ilbsu il-bniedem ġdid. Kif tilbsu? Fejn? Fil-gwadarobba nsiba di fejn? Kif nibsu? Jiġifieri, xi tfisser ilbes. Jiġifieri inti bl-Ingliż jgħidlek put on. Jew nkella ħanejlek kelma oħra. Għax inti ilbes, kif tilbes il-Bibja? Kif tilbes għall-kelma? Li inti you purpose ta' biskop ta' jisena ftit. Jien dal-persuna fl-Ispirtu. Ġifieri inti you by choice you say the one who I am really is the Spirit. Mela mbekka hawnhekk imbagħad jgħidlek Pawlu. Mela put on the one whom you really are, not what you have or where you live, but who you really are. Għax ħafna jgħixu awareness ħafna kbar ta' where they live, body, or what they feel, soul. Ma l-Bibja tgħid tgħalmek inti imxi iktar aware
b'awareness ta' min int fl-ispirtu. Għax jekk timxi b'awareness ta' min int fl-ispirtu, il-ġisem ma tobdiħx, issiktu. Sewwa, ir-ruħ ikollha tobdi l-ispirtu iktar ma titma' l-kelma u timxi u taġixxi fuq il-kelma. Mela meta inti tgħidlek put on the new self, if you are already new, why do you have to put it on? Mela, do you ever put it off? How do I put you off? How do I put you off? How do I put you off, Matthew? You want me to have to put you off? I completely ignore you. That's all how I put you off. Facebook language. Unfriend, block. I put you off. How do I put you on? Friend. I switched you on. Now we're connected. Mela Pawlu qed jgħid bl-Ingliż għal put on the new self. Jew kella ilbsu, jiġifieri issa jgħixu iktar aware ta' min int vera fl-ispirtu. Għax inti jekk timmatura u tgħix ħajja matura, tixbaħ il ta' Kristu, trid ikollok l-ispirtu jiddominak, la l-ġisem żgur li le. U iktar ir-ruħ jekk ir-ruħ mhijiex għadha imġedda, irrenovata. L-ispirtu huwa mġeddet instantanjament, imwielet mill-ġdid. Il-Bibja tgħidlek fi xbija Alla, qaddis, ġust, bla teba u perfett. Mela jekk jiena ngħidilkom isimgħuni, jekk jiena ngħidilkom jien perfett. Kif taħdu għandhom qed ngħidilkom il-verità jew le? Iva, fir-rem fil-ispirtu tiegħi perfett. U anke inti jekk għandek il-Kristu, l-ispirtu tiegħek huwa perfett. Imma jekk jiena ngħidlek ġbin kemm int karnali, xi tfisser? Li inti tlift is-salvazzjoni? Tfisser li inti iktar timxi aware tal-ġisem u tal-ħass u għalhekk ħafna minnkom tħobbu s-salad. Qed tifhmu? U dalwaqt isiru ammurin u tibdew tannu. Tifhmu? Mela l-bniedem spiritwali x'jagħmel? Every day I put on the new self. Gordon, ħares li l-mera, mux bil-fors, ma tista tabla eżerċizzju tajjeb, min int, waħda mill-mistoqsijiet f'dawn il-lezzjoni jina saqsilkom min int. Int, għaxantu, x'inti l-iktar aware ta' xejlek ġismek, xejdulek il-feelings, jew xejdlek Alla fl-ispirit. X'inti l-iktar aware? Allura meta jiena l-Bibja tgħidlek put on the new self, which is created in the likeness of God, li huwa kreat u maħluq fi xbija Alla, righteous and holy. Mbagħad f'Kolossin kapitlu 1 vers 20 sa 22 tgħidlek fi Kristu blameless, bla dnub. Romani kapitlu 8 vers 10 bla dnub. Taf l-ispirtu tiegħek bla dnub, jekk inti mweled mill-ġdid, U jekk inti vera fi Kristu l-ispirtu tiegħek laqas se jedneb. Dan huwa talim rik li jkissillek ix-xedaq biex tamodu. U wara tkun spiċċajta mottu, xorta għadek ma bdejċ. Għax dawn huma affarijiet tas-sema. U aħna aware affarijiet iktar tal-art, tal-ħass u tal-gass. U l-komplement inħalliha f'idejkom. Qed tifhmu? Imma meta bniedem jgħix għalhekk inti xettilkom xi ftit ilu kien hemm Sweet Wigglesworth u kien hemm raġel ta' fidi u aħna hekk Alla jridna nies ta' fidi. Meta ġie ġuvni fuq qallu Brother Smith, how are you feeling today? Daħares lejh qallu don't you ever dare ask me that feeling again. That question again. You can mhux salvaġġ da. Mhux ġejk ta' knisja. ħammur x'imkien ieħor fejn jiena apprezzat. U laqqas taf li qed timxi karnalment. Għax qed timxi tfittex biex taġevola il-ġisem minflok taġevola min int vera kreat fi Kristu perfett qaddis u ġust u bla teba.
Għazgu, għalix? Għax Smith Wigglesworth, fimtu jiena l-lum, u għandkom tifmu kol. Għax għallu jiena ma nemxiex bil-ħass, għallu jiena nejt li l-ġismi kif inħoss. I tell myself how to feel. ċirifiri, għalix, ċirifiri, I tell where I live how to feel. Because where I live is who, not who I am. It's simply where I live. Mela, kam hemm tixtiequ tkunu kontenti tul ħajtkom? You already are. Intom, you already happy in your spirit. You get sad and depressed in your soul. Why are you cast down, oh my soul? U xqal David, tista naraw fis-Salmi? Ruħ, ummi nem, tax bejn, għanna xoċ namlu. Mela nsejt, hoj, għaw jien nirulja, l-spirtu, int ruħ t-tissegwi. Għax mandi ġabdi t nħozni depressed. L-spirtu talla jkunx darba depressed. Għax l-spirtu talla u l-spirtu tijak għandhom l-istess DNA. Get that. Woo, smoking. Għattifmu, mbatt tibda teħx ħajja matura fi Kristu. Allura mbatt il-ħajja tijak fi Kristu tibda tiddomina il-ruħ. U l-ġisem. U tkun matur fi Kristu. U tkun dak il-persuna li inti ġej għal-midġa tiegħu mingħajr ma tkun fit-tifes, fil-spirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. U l-Bibja tgħidlek u kif jidaru, tgħid il-laba taġġem differenza kważi bħala żataw. Għax il-Bibja tgħidlek kif narawh, aħna ħanindunaw li aħna bħalu. Go and massage that. X'inhi hemm bħalu? Wow, wow, wow. Mela, fejtilkom biex immurru. Salmi 23, morru hemm Salmi 23. Gloria lilek Ġesu. Salmi 23. Il-mulej u r-rajti għaj xejn ma jonqosni, f'merat kolla ħdura jqedni, ħdej l-ilma fejn jistrieħ joħodni. Emmu jrejjaqni imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imqarjek nimxi f'wiet mudlam. Ma nibżax mill-ħsara għax int miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Int ħejji mejda għalija qudiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt idlik li rasi u l-kalġi tiegħi tfawwalli. Miegħi iva jimxu tjibgħu ħina l-jiem kollha ta' ħajti u nammar fid-dar tal-mulej sakemm indum ħaj. Halleluja, indunajtum xi ħaġa? Bil-Malti ma toħroġ daqshekk ċara, ħana raħħilkom fil-King James, fil-New King James. Verse 3. He restores my soul. How many of you are restored spiritually? Lift up your hand. How many of you are restored spiritually? Lift up your hand. Ma fimtu xej. Marru erġgħu jisimgħu il-messaġġi kollha taqbel. You're not restored spiritually. When are you going to get it, beloved of the Lord? You are made new spiritually. That's why you're restored in your soul. Dawk li għalitu id-dejkom tħabbix għasek. Was probably ta' fuqa xorta l-risposta. La, messa dinsiġ li aħna niddividu l-kelma. Sewa, biex inti meta tgħid per esempio dak għandi obtit indi daqqa ta' pon. Se naftit. Dak li ma parti minnek. Mhux l-ispirtu tiegħek li huwa magħmul f'Alla żgur. Sa jew ir-ruħ li għada taħseb skont id-dinja, għax mhix imġedda. U ovvjament parti mill-ġisem. Imma l-ispirtu tiegħek, saqsi l-ispirtu tiegħek ara jtieħ xi ara jrid l-ispirtu tiegħek daqqa ta' pon minn dak. Skolla le.
Ara jridx l-Ispirtu Santu jaqbad jidaj għax qabżit li għandi bżed nidaj. Balla. Ara l-Ispirtu tal għandu xabdet jidaj. Li hemm fik. Mela dak huwa l-bniem karnali li jimxi skont l-emozzjonijiet, ir-ruħ u l-ġisem. Kemm hawn minnkom għandkom ruħkom restaurata. Jew qed tiġi restaurata għal idejkom. Kemm hawn minnkom għandkom l-ispirtu tagħkom qed jiġi restawrat għal idej. L-ispirtu tiegħek qed jiġi restawrat. Kemm hawn minnkom għandkom ġisimkom qed jiġi restawrat. Amen, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tajjeb l-importanti li tirrestawraw il-ġisimkom. Għax mingħajr il-ġisem ma tistax taġob il-alla fuq din id-dinja. Ma tistax taqdih. Għandek bżonn ġisem. Qed tifhimni ġisem. Meta xi ħadd jgħidlek ġisem, jgħidlek spirit and soul. Tifhmu, għalhekk aħna nistgħu naqdu l-alla fuq din l-art għax għandna ġisem. Il-mument dan il-ġisem imut, ma tistax kompli toġob l-alla fuq din l-art. M'intix ħatmur fil-ġisem tal-qattusa tiegħi? Jew tal-kelb? Jew kella fil-każ nagħmlek biżrinċ. Jew wirdina. Qed tifhmu? Halleluja. Mela, kulħadd jgħid l-ispirtu tiegħi magħmul ġdid m'għandux bżonn improvement. Huwa perfett. Addis, ġust, bla tebba. Bl-istess DNA ta' Alla nnifsu. One. Ruħ. Kulħadd jgħidi. Ir-ruħ tiegħi li hija parti mill-emozzjonijiet, ħsibijiet, biżejjed ħanifqu hemm bil-Malti. Dik qed tiġi irrestawrata. Jew nkella bil-Bibja Romani kapitlu 12 vers 2 imġedda. Jew nkella Ġagbu kapitlu 1 vers 21 salvata, it's being saved. Qed tifhmu? Qed tiġi salvata. Tinsix il-kelma sozo. Meta aħna salvajna. Aħna meta jgħidu inti salvat, iva. Fis-sens jekk għandek il-Kristu salvat. Mhux xi darba fl-ispirtu ħass salva, diġà salvat. Imma r-ruħ tiegħi issa jekk nitkellmu dottrina biex nifhmu l-kelma, ir-ruħ tiegħi għadha qed tiġi salvata, jew nkella imġedda, jew nkella rinnovata. Renew, made, becoming more new. Il-ġisem tiegħek huwa salvat jekk inti toqgħod attent x'tiekol, tagħmel naqra eżerċizzju li jkun ta' ġita għal ġismek, torqod sew biex ġismek għandu bżonn ukoll mistrieħ, ġismek qed tieħu ħsiebu allura qed issalvah. Amen. Ġifieri bil-grazzja tal-Alla taħdem fik qed tieħu ħsieb ġismek biex taqdi l-Alla sew. Qed tifhmu? U jekk inti tikkoopera mal-pjan tal-Alla f'dawk l-areas, inti twettaq l-ewwel Tessalokin kapitlu 5 vers 23 sakemm Ġesu jiġi. Amen. Ħanorikom ftit skritturi oħra u nebtaw nitolbu dal-waqt. Grazzi mula għaddis. Issa, morru fil-ktib ta' Tini Ġwanni. Anzi, sorry, morru fil-ktib ta' Salmi. Salmi 43. Salmi. Ammorru 42 l-ewel. Umbat 43. 42. Vers 11. Fej ma tifmux bil-Malti, għarawa bl-Inglis, ġigoltant id-dur aħjar bl-Inglis. Ismawna di David, xed jgħid lilu nnifsu. Ismawni ħanilkom aħwa. Taf li inti l-iskrittura tal-mek titkellem mejek innifsek? Vera. Issa, hawn nies li jaħsbu għax titkellem mejek innifsek għax inti mtektek. Sewwa, le mhux bil-fors. Il-kelma tal-mek kif inti l-ispirtu inti tista' tkellem lil-ġisem li tgħix fih u tikmanda lir-ruħ tiegħek is-sukka tiegħek biex tikber u timmatura u
tillajna ruħha mal-Ispirtu li hija mal-kelma. Qed tifhmu? U da David għamlu dal-eżerċizzju għamlu. Infatti, jekk taqra Ġagbu 3, Ġagbu jgħid li inti tista' tikkmanda lil ġismek ifiq. Bħalma ħafna jikkmandaw il-ġisimhom jimrat. Ġejja l-influenza, dal-waqt nibla l-influenza. Bl-aħħa kollha ta' sal-aħħar laqata. Sewwa, jon kella ejjed naf kemm qed inħossni ejja naħseb dal-waqt qalbi ġej ir-riħ. Jew ġej ir-riefnu. X'inti tagħmel inti? Inti laqqas taf li inti lil ġismek qed tmardu. U l-kelma propja f'Ġagbu 3 huwa tisħtu. U jekk inti jkollok revelazzjoni li inti mifdi Alla bid-dem qaddis Ġesu Kristu m'għandek l-ebda dritt marat il-ġismek. Għax ġismek mhux tiegħek. Dik hija tagħlim oħra imma huwa parti mill-pakkett. Amen? Mela bħalma jiena bħalma Ġagbu jgħalmek li bil-sinek inti tikmanda l-membri ta' ġismek x'għandhom jagħmlu. Sewwa? Halleluja. Ikkmanda l-ġismek b'tali mod li ġismek jikkopera mal-pjan tal-Alla. Amen? Halleluja. Grazzi mulej. Mela, Salmi 42 vers 11. Kull meta jajruni l-edewwa tiegħi qishom qed ikissuli għadmi meta jgħiduli l-ħin kollu fejn huwa Alla tiegħek. Mela. U vers 12 jgħid hekk għax propju bil-Malti 12, bl-Ingliż 11. Għaliex tintelaq ruħ tiegħi. Immaġina qudiem il-mera David u għajdilu, int ruħ, u minn hemm jaġbin. Għalfejn titħawwad. Immaġina kieku intom tidħlu u tarawni nitkellem mal-mera u nargumenta miegħi nnifsi. Il-lostra l-miskini pastor. Imma ħafna ma jirrealizzawx il-pastor qed jagħmel xejn il-Bibja. L-Ispirtu qed jikmanda lir-ruħ u minn hemm ma nittollerax il-mart fik, ma nittollerax id-depression fik, ma nittarax id-dwejjaq fik u minn hemm. Tifhmu? U inti ma bżonn toqgħod tistenna l-healing service għax il-healer tiġi jagħmar fik. Amen. Gloria al-Mulej. Salmi 43. Vers 5. Għaliex tintelaq ruħ tiegħi u titħawwad ġewwa fija. Mela hawnhekk David, issa David ma kienx imwieled minn ġdid. Ma xorta kien spiritu ruħu ġisem. Ma David jitkellem lilu nifsu. Għaliex tintelaq ruħ tiegħi u titħawwad ġewwa fija. It-tama għamel kuraġġ u għamel kuraġġ. Xi kultant ħanejlek, forsi inti tgħid tixtieq għandek bżonn xi ħadd jtik kelma ta' kuraġġ. Iktar minnek innifsek, min jista' jtik kelma ta' kuraġġ? Inti taf x'għandek bżonn. Mela mur għati kelma ta' kuraġġ lilek innifsek. Everything's gonna be okay, Gordon. Di minna naddu wkoll. Halleluja, anzi naddu noħorġu rebbieħ, halleluja. Grazzi mulej. Ma ma titkellem int miegħi. U mhux ħammerini, ħanaqbel. Amen. Bis-serjetà ngħidilkom di Bibja ta' mhux Gordon, di Bibja. This is Bible. Halleluja. Morru fit-tieni tieni Ġwanni ejja malaj. Halleluja, tieni Ġwanni. U ħan ispiċċaw hawnhekk ħan itolbu ejja. Grazzi mulej. Qed tieħdu pjaċir b'dan it-tagħlim. Vera dan huwa tagħlim bis-serjetà. Mhux bis-sabiħ, imma jgħinek, jilliberak li verament puts you on the right track. Gloria għal Ġesu. Għal dawk li jintom id-din hawnhekk preżenti u qed taraw fuq YouTube jew Facebook, please morru waraw il-messaġġi ta' qabel, kollha qegħdin hemmhekk fuq YouTube. Id-din River of Love Christian Fellow, River of Love live streaming. Morru fis-sezzjoni fejn tgħidlek xejdu l-ampassa daw. Għandek titu tmorru fil-River of Love Christian Fellowship, live stream, un bat intom titħlu
fejn jgħidlek playlists. U hemmhekk hemm ħafna playlist fuq il-fejqan, fuq il-ħnina Alla, fuq l-imħabba tal-missier, fuq id-dottrina tar-revelazzjoni. U hemm waħda fuq spiritu, ruħu, ġisem. Sewwa il-lezzjonijiet kollha li għamilna. Mela, ħa nispiċċaw b'di, fit-tieni Ġwanni. Halleluja. Vers wieħed. Il-presbiteru lis-Sinjura, il-presbiteru lis-Sinjura l-Mażula u lill-Ulieda li jiena nħobb tassew u mhux jinbiss imma wkoll kull min ara fil-verità. Bis-saħħa tal-verità li tammar fina u li tibqa' magħna għal dejjem. Tieni Ġwanni. Naħseb tiele Ġwanni, skużawni. Terġon, vers 1 and 2. Il-presbiteru lil Gajju l-Aziz li jien nħobb fis-sewwa. Isma'wa. Da Ġwanni dak il-maħbub ta' Kristu, mhux jiġifieri ma kien hemm xejn pervers, Jiġifieri dak kien għadu tfajjel meta Ġesu sejjaħlu, ħafna teologu jaħsbu li meta Ġesu għażlu kellu madwar 8 jew 9 snin. Aħna l-pitturi ġiwhom kollha xieħu imma fid-disċipli kienu għadhom żgħar. Meta għażilhom sejħilhom il-mulej. Tifhem? Anyway, imma Ġwanni kien li żgħar wieħed. U dan Ġwanni Ġesu bħalma jna nżomm l-uliedi kien iżommu rasu ma' qalb Ġesu. X'toqtol. Sema l-qalb tal-kreatur taħabbaġ toqtol. Mhux tab xejn beda niżluh fiż-żejt minn flok ħareġ maħruq ħareġ leq. Qed tifhmu? Meta inti tkun meddejt rasek mal-qalb tal-kreatur tiegħek ta' u tisma' qalb tiegħu tħabbat. Kull ċellula ta' ġismek issir revival. Wow! Isma'w dan l-istess wieħed qal. Għal Aziz nitlob il-Alla li kollox imurlek tajjeb u li tkun b'saħħtek l-istess bħalma insejjer tajjeb f'ruħek u nkomplu minn hawn id-darba oħra. X'jiġifieri? Isimgħuni. Mela jekk inti issa, mela aħna nafu li fl-ispirtu aħna qaddisa. Perfett fl-ispirtu, bla dnub bla tebba. Ma jekk inti issa tibda titma' ir-ruħ tiegħek il-kelma. Itgħallem u prattika dak li smajt il-lejla. Kellem kmanda lil ruħek. Depression inti m'għandekx tambi fija. Mart, m'għandek l-ebda awtorità illegali f'dan il-ġisem. Tifhmu? Isma', jekk ikollok battalja, ħuda parti mill-battalja tal-fidi. Imma tiqafx taċċetta. Tifhem? Ħajkollok testijiet għax ix-xitan tibżax ħajġi jittestja ħadara kemm vera dan minn l-kelma. Tifhem? Imma inti tiqafx. Tkellem, mhux kellem jekk nifsek hawn, kif qed tħossok illum. Mhux hekk da. Ruħ għandna x-xogħol illum. Ruħ aqdi l-Alla. L-ġisem l-istess istedajt, għalek l-iskrittura tgħidlek jippreżentaw kull membru ta' ġisimkom qaddis. Għaw ġuħut minnkom għandkom membri jinkwitawkom. Ħana nmela fuqna l-koll, kulħadd għandna membri f'ġisimna jinkwitawna. Jista' jkun membru sesswali, jista' jkun membru li jinkwieta u jagħmel ħafna dannu quddiem Alla lil żien. Jista' jkun membru għajnejk. Għajnejk jiġru ħafna. Widnejk, tmil widnejk biex tisma' tqasqis dawk membri li ġibuk fi trabil. Mela widnejja konsagrata l-mulej. Għajnejja konsagrata l-mulej. Jekk żball jerġa' u jerġa' qaddis. U tkun għand inti tqaddes dakinhar. Jekk jgħidulek x'inti tagħmel ħamur inqaddis. X'ħadd qaddes? Ħamur qaddes il-membri ta' ġismi għax inkella ħajnkwetawn illum. Għax ġieli jiġu ġranet, widnej, għajnej, il-sienek, tibda tinnuna qed jilebleb. Qed ġej il-ħass.
Oh, dak il-ħas, man. Dak it-trabil. Tifhem? Allura, aqbad dak il-membru ta' ġismek u kalmu naqa. All right? Għajlu għoj, none of this. Għadil Alla. Amen? Mux għalek il-mulej jgħidlek inti rule your own body. Who can rule my body? I can rule my body. Mela my body, as you, the you is the spirit. The body is simply where you live. Mela you rule your body. Imma sometimes my body wants to rule. Xi kultant kellhom wrestling. Qed tifhmu xi ħaġa ħwa. Il-lejla tnallimkom tiġġieldu mar-ruħ tiegħek stess. Alleluja. Mal-membri tal-ġisem li qed jinkwitawk. Amen. Meta tibda tara dik il-pasta, dak il-kejk, dawk il-pastizzi u jibdew isejħulek u jgħidulek kemm inti tajjeb. Ejja duqni naqra. U inti jgħidilhom fissem Ġesu Kristu għamilhom hekk bħal ta' dragola. Żul minn qudiemi għaxi dan. Eżatt. Amen. Il-bieraħ jiena kil żewġ pastizzi pereżempju. U mbagħad kombinazzjoni mmur id-dar u l-manu għalt li għandek il-pastizzi. Sewwa. Mhux spiritu wieħed. Ma kontx qed nippjana li nibda nespandi l-ministeru tiegħi. Qed tifhem? Sa onestament, qed tisma' il-preaching il-mara tiegħi, ma nafx kemm minna miżewweġ, kemm minna miżewġin ippreparat il-pastizzi. Rarismu, jekk forsi fi 15 sena forsi xi darba oħra ġabet il-pastizzi darba biss. Il-bieraħ wara kien żewġ pastizzi ġabet il-pastizzi. Għattilhom pastizzi f'isem Ġesu Kristu, I cast the devil out of you. No! U ma ħadthom sal-lum, mbagħad ħadithom oħt fil-mulej. Amen. Mela, jien ħobbhom il-pastizzi, imma naf li ovvjament wara nkun tnej u jiena dal-ġisem irid nieħu ħsiebu. Anka isma'ni ħanek mhux bil-forsa x'inti tieħxin ta'. Hemm ċertu ikela bli ma jħaxnekx imma jkun qed imardek ġewwa hija ta'. Ġifieri du attenti, ġifieri jiena ma neħxinx passer imma żena ftit inti taf jekk għandek qed tolli l-kolesterol f'ġismek. Qed tifhmu hija, ġifieri xi kultant min jikber minn barra ħafna mid-drabi mhux bil-forsi jkun ikollu issues ġewwa, kważi iktar pereżempju xi ħadd bħali jew bħal dan ara. Dak kull ma jaraħ, tgħidu ra da straqat ma jeħxin. Mela ma jeħsib, taħseb li ġiet sew. Għax ma jeħxinx. Jalla qiegħed, imma mhux bil-forsi huwa b'saħħtu għax baqsek jkoll kull ma jara. Ara kemm nixtieq nkun bħalu ma neħxinx. Mela inti taf li jalla hu ta' mela x'inti bil-forsa xi war minn barra bil-forsi huwa ħelti minn ġewwa. Xorta titqgħod attent xtieqol. Qed tifhem għax inti mafna affarijiet li inti jistgħu jkunu issues fil-ġisem tiegħek. Anyway, ħalleluja mela x'qed jgħidilna hawnhekk li issa inti li twieled mill-ġdid. Inti ħajkollok saħħa fiżika u kemm ħajkollok ġid fil-ħajja tiegħek jiddependi fuq ruħek. U nibdew dik it-trasformazzjoni iktar ma nagħmel li jiena femti imġedda bil-kelma. Ejja nqumu. Halleluja. Amen. Ejja nitolbu fl-imkien. Għandawk kollha li intom qed taraw YouTube, Facebook, jala din il-kelma, inkoraġġietek, imlietek u tkompli s-saħħek. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, kull fejn intom hawnhekk. Jekk inti llejla tagħti ħajtek il-Ġesu għall-ewwel darba, tiddedika ħajtek il-Kristu, titwiled mill-ġdid, tkun żgur li int salvat vera. Olli jdejk, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba jixtieq jagħti ħajt il-Kristu olli jdejk. Hawn xi ħadd olli jdejk jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu Ġesu llejla olli jdejk, malaj. Anyone here l-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Tixtieq tkun żgur li inti jekk tmut il-lejla int salvat olli jdejk, malaj. Anyone here, halleluja, tiġa salvata int. Però nistgħu nsalva kullum nerġgħu bad nerġgħu nsalvu għada. Halleluja. Praise God, hawn xi ħadd ieħor. Dak kollha li inta fuq YouTube, Facebook, jekk inti tixtieq tgħid it-talba minn qalbek, tgħid it-talba warajja stess minn qalbek. Għidlu Mr. Qadis,
Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi li Ġesu mit għalija u ħa posti fuq is-salib. Fuq is-salib ġar il-mart kollu tiegħi. Sar saħt għalija, sar dnub għalija biex jiena fi Kristu illum inkun qaddis, inkun ġust u mingħajr teba u bla dnub. Ġesu jaf qalbi u poġġi fuq it-tron ta' ħajti u kun int millum il-qudiem is-Sejt u s-Salvatur tiegħi. Nemmen b'qalbi kollha li inti tassew mit-talija fuq salib. Miet ma t-tielet jum irxuxtajt bil-qawwa tal-Missier u l-Ispiritu Santu. U llum li tolbok ejja fija. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti u għamel minni dak li trid int. Nagħtik glorja mulej li smajtni, nirringrazzjak li salvajtni. Illum nemmen li jismi huwa miktub fuq il-ktieb tal-ħajja u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek illum jien salvat. Użani għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għeddik it-talba l-lum minn qalbek għall-ewwel darba, jekk hawn xi ħadd illum l ma. Għeddik it-talba l-ewwel darba, olli jdejk, hawn xi ħadd għandek it-talba l-ewwel darba, olli jdejk, halleluja. Jekk inti dil-persuna llum inti salvat, nubek maħfura, ismek miktub fi ktieb tal-ħajja u għandek il-ħajja ta' dejjem. Issa kompli aqra l-kelma tal-Alla kull jum, kompli xxirek ejja l-fellowship kull ġimgħa, l-erba' u s-sibt jekk jista' jkun dejjem, jien hekk kont nagħmel għax kelli ħafna ġuħ. U pija aqra l-kelma u grazzi Ġesu u ħares dejjem il-mulej. Pija, God bless you YouTube, God bless you Facebook, narawkom il-sib li ġej u l-ħadd fil-ħodu fl-10. God bless you, hallelujah. Hallelujah, ħattu pjaċir aħwa.